Nhar it-tnejn li ġej se jitħabbru miżuri biex il-qasam tas-saħħa jopera b'mod aktar diġitali. Sistema li għandha twassal biex tifranka l-ispiża finanzjarja tas-settur u l-ħin lill-pazjenti u l-professjonisti. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li inawgura l-kwartieri ġodda tal-kumpanija 6PM. Waħda mill-affarijiet li tkellimna mal din kumpanija u ma' kumpaniji oħra hija fil-fatt li sallum il-ġurnata fis-snin li għaddew qatt ma sar investiment f'dan il-qasam. Aħna qegħdin inħarsu biex ikun hemm digitization fil-qasam tas-saħħa u kalla jrid fil-budget li ġej nhar it-tnejn li ġej bħallum ġimgħa ħankun qegħdin nħabbru numru ta' inizjattivi. 6PM timpjega mal-140 ruħ f'Malta, l-Ingilterra u l-Maċedonja. Il-Prim Ministru stqar li hija eżempju ċar ta' kemm is-suq Malti kapaċi jkun fuq quddiem fl-innovazzjoni u jattira l-interess ta' swieq internazzjonali. Il-Prim Ministru stqar li l-Gvern qed jaħdem qatih biex kumpaniji Maltin jestendu s-servizzi tagħhom mhux biss fl-Ewropa iżda wkoll madwar id-dinja. Infatti kelliema l-kumpanija 6PM ħabbru li għadhom kemm laħqu ftehim mal-Ġorġa. Waqt il-preżentazzjoni tagħhom rappreżentanti tal-kumpanija u ħaddiema tkellmu dwar sistemi li jiffaċilitaw il-mod kif jinżammu d-dettalji ta' pazjenti u l-mod kif titqassam il-mediċina. Permezz ta' sistemi ta' software l-informazzjoni kollha neċessarja tkun tista' tiġi aċċessata anke mill-kumdità ta' djan in-nies. Minbarra li tnaqqas drastikament id-dewmien u l-ispazju fiżiku neċessarju għal ħażna tad-data, sistema ta' software tista' tnaqqas il-ħela billi jinżamm rekord tal-liema mediċini jkunu nfetħu u fejn. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-Gvern wiret sitwazzjoni b'ammont kbir ta' spejjeż fejn tidħol is-sistema tal-IT u kumpaniji li ma kinux lesti jikkoperaw. Fil-qasam tat-teknoloġija fl-isptar uritna sitwazzjoni fejn kellna ammonti fenomenali ta' spejjeż relatati. Naf li kien hemm okkażjoni u jikkorriġini l-Ministru tas-Saħħa fejn ġejna affaċċjati minn sitwazzjoni fejn kumpanija li kien hemm kuntratt magħha bdiet tgħid li l-informazzjoni hija tagħha u mhux tal-Gvern. Stqar li hemm bżonn li sistemi għall-anzjani bħal Telecare jiġu aġġornati għaż-żminijiet tal-lum u ħabbar li l-Gvern qed jaħdem id fit mas-settur privat biex dan iseħħ.